Mużika Mużika, magħruf ukoll bħala l-Festival tal-Kanzunetta Maltija, għandu storja twila ħafna u huwa pjattaforma ewlenija fejn il-kitba u l-kant bil-Malti jingħataw l-importanza mistħoqqa. Lura fl-2013 konna Festivals Malta dak iż-żmien kienet qasha ħadd teżisti. U fil-fatt kienet għadha parti mill-Kunsill Malti għall-Arti u konna bħala direttorat tal-festivals konna ġejna avviċinati biex nagħmlu tip ta' festival biex nerġgħu inqajmu dak li kien il-Festival tal-Mużika tal-Kanzunetta tal-Mużika Maltija. Fil-fatt kien sar dak iż-żmien imma kien sar b'mod ridott ħafna, kien sar u kien suċċess. Għadda żmien konna nafu nixtiequ inkompluh, però qatt ma kellna l-inizjattiva u l-manpower biex ngħidu hekk biex nagħmlu dan il-festival. Ma' żmien direttorat tal-festivals ġie Festivals Malta u nbidel anke strutturalment u allura bdejna naraw kif Festivals Malta ħatikber anke fil-portafol tagħha. U fil-fatt waħda mill-idejat kienet li jsir il-Festival tal-Mużika Maltija kif suppost jerġa'. U għamilna dan il-festival fis-sena il-nimbat insertat li kienet is-sena tal-pandemija. Dorna minn hawn u dorna minn hemm u tkellimna u għamilna ħafna brainstorming u ħarġet l-idea li nagħmluh bħala programm televiżiv. U 3 snin ilu issa ħanalqu 3 snin dan il-festival illum il-ġurnata huwa wieħed mill-akbar festivals ta' Festivals Malta illi ħalla marka kbira fil-kultura lokali. Fil-fatt fit-sentejn li għaddew dejjem żammejna l-istess modell illi fl-ewwel ġurnata nisimgħu l-20 diska li jkunu għaddew il-finalisti ġifieri jew semi-finalisti biex ngħidulhom hekk. Imbagħad it-tieni ġurnata il-ġimgħa ikonna l-istess finalisti illi ikkantaw ma' kantanti stabbiliti jew inkella kantanti iktar tal-passat li forsi m'għadhomx daqshekk fix-xena u jagħmlu dwetti magħhom, u mbagħad dakinhar stess il-ġimgħa l-20 kanzunetta jintgħażlu għal 12. U allura dawk ikunu 12 il-finalist illi ħanisimgħu is-Sibt. Is-Sibt ikun ikkantaw b'12 il-finalist u jintgħażlu ir-rebbieħ, it-tieni u t-tielet post. Hija sistema huwa mudell sempliċi li żammejnieh kemm fis-sentejn li għaddew u anke ħanżommu din is-sena wkoll għax huwa mudell li jaħdem. L-għan prinċipali ta' dan il-festival huwa li tiġi ċċelebrata l-lingwa Maltija b'mod differenti. Però mhux biss, aħna b'dan il-festival qegħdin nagħmlu dejjem il-livell, qegħdin naraw illi l-mużika Maltija, anzi l-lingwa Maltija kemm tista' tiġi adattata għal diversi ġanras ta' mużika, rajna pop, rajna rock, rajna indie pop ukoll is-sena li għaddiet. Jiġifieri rajna tip anke folklor imma b'mod għandu dak il-feel differenti. Fil-fatt kellna diversi kanzunetta li kellhom dak il-feel u niżlu tajjeb ħafna man-nies. Inizjattiva li ħarġet minn dan il-festival kienet fil-fatt is-sena l-oħra waqt il-pandemija meta minna il-vjaġġ, il-programm il-vjaġġ kien programm televiżiv fejn tajna l-opportunità l 7 kantanti żgħar tajnihom taħriġ holistiku biex ngħidu dak taħriġ li jgħinhom il-qudiem kif jistgħu jitilgħu fuq stage, ikkantaw u jipprestaw ruħhom waqt dawn it-tip ta' festivals. Ovvjament kienet inizjattiva ġdida għaż-żgħażagħ ta' din l-età illi l-ewwel darba li kellhom dan it-tip ta' taħriġ li normalment bniedem joħodha bl-esperjenza u hekk kellhom dan l-opportunità biex ngħidu hekk biex ikollhom dan it-taħriġ u fil-fatt ta' min jgħid li din is-sena qed naraw ftit minnhom li ħajjipparteċipaw fil-festival ukoll. Kull darba li tkun hawn, ħefa kbira kontra li
Bħall-Aġenzija tal-Gvern, Festivals Malta ovvjament għandha dan l-obbligu biex ngħidu hekk illi tafas fuq il-lingwa Maltija, illi tiċċelebra l-lingwa Maltija. Aħna anke festivals oħrajn nippruvaw illi l-lingwa Maltija inżommuha u anke tradizzjonijiet Maltin fil-fatt inżommuhom dejjem ħajjin, imma b'dan il-festival qegħdin mhux biss ninċentivaw il-kompożituri u l-awturi li jiktbu bil-Malti, imma anke nħeġġu iż-żgħażagħ illi jiktbu u jkantaw bil-lingwa Maltija. U naħseb li hemmhekk il-festival kellu suċċess għax fil-fatt rajna minn meta beda l-festival sissa, rajna f'ħafna okkażjonijiet kemm il-lingwa Maltija qegħdin nismawha iktar fuq ir-radji li ċertu radji, stazzjoni tar-radju illi ma smajniex il-mużika bil-Malti tindaq qabel u anke f'ċertu festivals ukoll. Kemm fittixtek lemm u law f'post mudlam stennejt id-dawl, ġrejt kemm flaħt wara l-ħmerijiet, sama fl-aħħar li l-eksibt fil-moment li kont fit-tarf li dil-qalb inti sabbart. Iżda l-lum wasal il-ħin li nagħtu kelma lil xulxin, dal-moment kim stennejnih it-tnejn flimkien ħdimna għalih. Għalkemm forsi diġà taf imħabti għalik hija bla tarf, dini dejkin hawn għalik. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti u lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università.